Nilqakom għal 32 podcast tal-Buzu Premier. Din id-darba għandi miegħi onorat bit-tnejn huma ta' għanfodem għet ikbar minn diħor. Pippo Bsajda, wieħed mill-aqwa coaches għad kenna Martek mux laqwa u mux jinnejda. Intom fuq il-Facebook naqra, Pippo rridu laqwa coach. U ġurnalisti f'ħafna programmi semmuha. U wieħed mill-laqwa bla dubju, laqwa nsi, ħanik, wieħed mill-laqwa, l-analist ħanafhom naqra. Analista tal-lobit kollax mhix faċli, kważi kollha għamiltu mhux vera. Dawk li kien hemm trasmissjonijiet diretti kollha. Il-kaxxa quddiem, imma analista u ġieli jien tkun xogħol, tkun x'imkien, jien inkun xogħol. U nidħol ma nilħaqx l-ewwel ħaf. Nisma' dik l-analiżi tiegħek, it-tieni ħaf ma nkun tlif xejn mill-ewwel ħaf. Għax vera tanalizza tajjeb ħafna. U m'hemmx naħa, m'hemmx oħra, m'hemmx ta'wiċ, dak li hu. Nipprovaw l-aħjar xejn. U anke min ikun miegħek dejjem iġġibu favorik dejjem. S'issa dejjem nexxielek tagħmel. Mela, l-attakk fil-ġimgħa l-oħra kien fuq it-tim nazzjonali. Li bla dubju daqs kemm jista' jitkellem. Jienu Simon nistgħu nitkellmu għax konna dejjem preżenti Malta jew barra, qabel konna mmorru magħhom barra wkoll tiftakar. Bir-rot mins. Joe O'Neill. Ma Joe O'Neill. The best. Victor Xikluna. Victor Xikluna. U dal-aħħar rajt il-ġimgħa l-oħra rajtu fil-festa San Giuseppe Rabat jew. Bella Scolaro. Bella Scolaro. Twil baqadak, xort titwal minn nibqa. Baħat titwal minn. U da xejdulu, u Pippo, inti kemm għamilt coach? Jien għamilt 7 snin assistent u sentej coach nazzjonali. Assistent ta' min kont inti? Ta' Dobrev u ta' Ħize. Dobrev u Ħize, mhux ta' Kedin? Le, Kedin ġi warajja. Kedin ġi warajk. It-tnejn kienu stili differenti. Iva, t-tnejn kellhom it-tajjeb tagħhom. Isma' titgħallem minn kulħadd, titgħallem minn tifel ħseb wara minn nies illi għexu l-futbol, illi esprimew u dedikaw ħajjithom lejn il-futbol. Ħiża kien plejer kbir, kien plejer mal-Eintracht Frankfurt, kien captain tal-Eintracht Frankfurt, kien striker. Il-nickname tiegħu kien Attila Dahan, għax kellu xaru twil u b'saħħtu immens taħbat miegħu jisek ħabat ma' ħajt. U Dobrev, ma ninsewx illi Dobrev ġabar il-biċċiet wara il-traġedja ta' Spanja ta' 12-1, ġifieri kellu biċċa xogħol. U jien niftakar li l-ewwel plejer professjonali ġo Malta, għax kienna l-Bużu barra minn Malta. Michael De Giorgio. Ġifieri Michael kien ikollu 3 coaches. Kien ikollu l-Dobrev, jien u l-Eli Mikallef. Għax l-ewwel 4 xhur ma kellni sponsors għat-timijiet għall-plejers l-oħrajn. U baddew ġejjin ir-riżultati. U l-MFA bdiet issib l-sponsors għal-plejers, speċjalment jekk kienu impjegati mal-istat fil-parastatali, jew anka fil-privat, il-Central Cigarettes kienu jgħinuna ħafna lill-MFA. Ħafna dak iż-żmien, ma mbagħad għatat bil-gvern li ma tistax tagħmel reklami ta' sigaretti, naħseb mhux bil-gvern id-dinja kollha. Iva. Dinja kollha, X'anka l-Formula 1. Dan hu suġġett li jiena ma naqbilx mar-reklamar ta' sigaretti. Imma tal-betting iva. Tal-betting iva. Li huwa vizzju pjuttost qar mis-sigaretti. Jgħidu anke jgħidu on a par. Fil-sport sar mis-sigaretti. U anke mhux fil-sport għax vizzju tal-lob jitfek ġol ħajt. Ġuża sigaretti forsi tista' tikkontrolla min kelli mhux tajjeb laqas biex inkunu ċari. Ma t-tnejn huwa vizzijiet ismu miegħu vizzju. Imma ma nirrisux nirreplacew ħażin b'ħażin. Jien hekk nemmen. Naqbel 100%. Jiena kont impejjeb dak iż-żmien, ma għadniex impejjeb ili ħafna, għax iż-żmien jaqtaħħom l sigaretti. Awtomatikament. Għax timrabbek u jkollok taqta' ħafna drabi. Però inti, Pippo, inti kont tilab? Le, qatt. L-ewwel net jien kont oxxon ħafna. Jien kont isni l-baga li kienu jorbtu l-fregati l-Ingliżi. Daqshekk kont oxxon. Mort il-naħa l-oħra. Daqs il-memiem, għadni ċajta Le, tant kont oxxon illi il-friction tal-koxox
kienu jitellaw li il-chillblaze, il-chillblaze, viola saqajja, u ovvjament kont tisni teletabi. Kont taf, Għassi, ħaġa ġdida. ġdida di. Żgur. U jikont ġo kulleġġ kellna 14 sija fil-ġimgħa għax konna borders bit-term, nitlu Settembru, le St. Edwards. Konna nitlu Settembru 27 u noħorġu l-20 ta' Diċembru. Sibtu ħadd ma naraw il-ħadd. Allora biex tokkupa l-ħin kellek l-isport. Il-parents tiegħek marru tajjeb. Ma konx tiklilhom kull ma jsej, kull ma ssej. Marru tajjeb żgur għax konna sitta u kollha l-kulleġġ konna. U kellek 14 sija fil-ġimgħa sport għax kif sa timlihom il-ġranet u l-ħin. U ovvjament bdejt nikkoċċa propju għax kont toħxon. Għax kont inkun esklus. Għandax istorja li jadi. Kien kont inkun esklus mill-parteċipazzjoni għara issa naħdimhom jien, insir il-boss tagħhom. U sirt il-coach tat-tim tal-klassi u bat il-coach tal-timijiet kollha tal-iskola, under 15, under 17, under 19 u first 11. U mort nara training session tal-Wolves fejn kien hemm Derek Dugan, il-famuż Derek Dugan, u impressjonawni fl-stadium tal-Gżira. U għat that's what I want to be. U bat fil-1978 għamilt il-kors tal-FIFA, kelli 21, u ħadd il-licenzja. U sirt coach tal-Melita, tal-first team, meta kelli 21, 1978, l-istess sena. U il-coach tal-FIFA, sa fejt lajt? Dak iż-żmien kienet mhux pallu, imma mbagħad mort f'14 il-pajjiż, l-Italja, l-Olanda, Franza, l-Iżvizzera, Portugal, Spanja, u ġibt licenzi minnhom il-koll. Ġifieri, kont immur u nitgħallem, nara ġol ċentri tekniċi. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li impressjonati kienet is-sistema Franċiża. Sistema Franċiża, il-Football Association ma tikkejterjax għat-top players. Il-top players, il-clubs, dawk li bejn 17 u 22 ma jagħmluwiex, imorru fiċ-ċentri tekniċi nazzjonali li jkunu reġjonali, jgħixu hemmhekk ħames tiem biex ma jintilfux. Għall-lista jkun hemm late developers u għall-lista jkun mbagħad kif tiżviluppa ssib postok. Mbagħad fil-weekends imorru jilagħbu fil-minor leagues. Kienet sistema interessanti, ġifieri l-FA ma tieħux l-elite, dak il-clubs, il-professional clubs. Tieħu ħsieb biex ngħidu hekk is-second rate players. Biex inti l-moviment tal-futbol. Biex ma jintilifx biex jagħmlu użu minn kull risorsa. Risorsa. Dik li m'għandniex Malta, aħna dejjem fokajna fuq il-parti għolja tal-piramidi. Il-bażi tagħha, is-settur taż-żgħażagħ, qatt ma tajna l-importanzi, qatt ma għamilna r-risorsi available biex bniedem jista' jagħmel pjan strateġiku. U pjan strateġiku li aħna rridu nkunu paċenzjużi fih. U mhux kull 4 snin inbidlu l-kod tinbidel is-sistema. Kull 4 snin ngħidu mela aħna ħammorru għall-kultura Ġermaniża, aħna Bulgara, u mbagħad Italjana, u mbagħad xi kultant indaħlu perjodu tal-Maltin. Għax il-paradoss taf x'inhi illi 90% minn 1984 law ta' żmien illi kien hemm coaches nazzjonali kienu coaches barranin. Ivri, meta aħna ngħidu l-futbol Malti mar lura jew qiegħed lura, ma tistax tipponta subajk lejn il-coaches Maltin. Semmaj li s-sistema tal-futbol Maltija. Imma li x'imbagħad tisma' jien nisma' fuq il-programmi, inti tkun mistieden fuq ħafna, u naħseb issegwihom ukoll ħafna minnhom. Jiena segwi mid-dar u nara ħafna Facebook, Instagram li jiktbu. Daw li jħobbu l-futbol Malti, ħafna minnhom żgħażagħ għax inbidlu, n-nies inbidlu. U kulħadd imma jsemmilek l-aqwa żmien għandek ċertu press jgħidulek fi żmien ħiże. Isemmu l-ħiże ħafna. U oħrajn l-aqwa żmien Pippo fit-tim nazzjonali. Għaliex isemmu l-Pippo minn daqsaw kollha allura. Huwa naħseb qabel ma jagħmel interventi Pippo, jiena nemmen illi kif qal Pippo stess dan wara t-telfa ta' 12-1 kontra Spanja kien hemm bżonn riforma. U bdiet issir ir-riforma. Issa r-riforma ma tagħtix il-frott wara ġimgħa, wara xahar u wara sena.
trid numru ta' snin. Issa riforma xorta dak iż ma sarix mill-grassroots naqblu. Eżatt. Imma, per Però eżempju. kien hemm bżonn Kien hemm li bżonn. nibdew minn fuq. Ekku. Il-problema li spajna ma ta' fuq. Bajna ma ta' fuq. L-Ingilterra, ħama nsemmu kien li aħna nitkellmu fuq. Naħseb bħala kampjonat indubjament huwa bħala livell għax hemm il-flus l-aqwa livell li hawn fl-Ewropa u fid-dinja. Illum ta' 17 sena. Tifhem. Fil-Premier Ingliż ibelħu. Issa dawn però ma jfissirx li dawn bħala pajjiż dejjem kienu dawn kollhom il-problemi tagħhom. Le, mbagħad bħala pajjiż ma jagħmlu xejn. Le, ma imma meta hekk tmur lura, dawn għamlu pjan strateġiku meta raw il qed ifallu fit-tim nazzjonali. Mill-grassroots. Bnew St. George's Park. Sewwa, kien sar ir-rapport minn Trevor Brooking. U għamlu pjan ta' 10 snin, illum il-ġurnata, it-tim nazzjonali għadu ma rebaħ xejn. Però konsidratu għed mill-aqwa timijiet. Seraq waħda. Żewġ finals tal-Euro wara xulxin. Ġifieri li L-ikbar ħada ġrida. ma wasalx. Imma differenti tinqala mill-ewwel round Ekku. milli qed qed tasal dejjem Żar sal-aħħar reputa, fażi. under Eżatt. 17s, La, under- un-nukleu, under 20 per eżempju, kaxkru, bil-nisab kollox. jekk jiġi l-coach biex jażel the final 26 għandu l-ikbar ġotaras għandu lil min ħajażel. Għax tantem prodotti, tantem livell. So, kien għandek per eżempju, kien hemm players illi raw il-qas għandhom postom fit-tim nazzjonali Ingliż, mużjala wieħed minnhom. Dak Ingliż, jiġifieri issa tilab mal-Ingilterra. U hemm numru ta' players oħrajn. Jiġifieri issa aħna Malta qatt nistgħu nkunu hekk le. L-ewwel nett m'għandniex pajjiż ta' 60 miljun ruħ. Le, laqas l-Iżlanda. Eżatt, imma le mhux qed ngħid li jkollna il-lussu illi jkollna numru overflow ta' players. Imma għal dak li għandna, kif qed jgħid bipordu nibżu għalih, irdu naraw illi nindukraw sewa miż-settur tan-nurseries u s-settur tan-nurseries mhux kif inhom llum jien għalija jien kikun iddeċidijien għan-nurseries mhux riforma rridu jifqu u jerġgħu bdew minn ġdid. Għax kemm kollox ħażin. Sewa b'mod partikolari l-intħil tal-ġenituri. Lill-ġenituri jaraw it-training sessions, l-ġenituri jaraw il-lob. Inti bħala ġenitur tmur l-iskola tara t-teacher kif tgħallem l-tfal. Ħadd ma jmur. U l-istess l-sport. Għalhekk hija problema strutturali. Eżatt. Jien fis-26 ta' Ottubru kont fuq podcast ta' Times of Malta. Qabel il-logħba tal-Lussemburgu u għamel mal-ewwel għad tisma' il-problema tal-futbol Malti hija strutturali. Hija il-cradle illi tibda biha, illi hija il-pedament tal-futbol. Inti saqsejtni għalfejn in-nies jgħidu li it-tim tiegħi kien l-aħjar. L-ewwel net għax kelli l-players. Għax kelli l-players. Illum il-ġurnata il-kultura. Għandu il-barrani. Apparti il-barrani, eżatt, Materjali. apparti il-kultura ġol Italja u li it-coaches Taljani qed iġibu magħhom hija jażlu s-saħħa flok it-teknika. U dan huwa paradoss għax jekk inti tieħu l-iktar żewġ nazzjonijiet illi kellhom suċċessi dawn l-aħħar 20 sena fl-Ewropa u anka fuq l-istage mondjali huma Spanja u Portugal. Għajd li fejn is-saħħa hija pura teknika. Teknika dinamika u teknika illi propju fil-grassroots toħroġ qed kellek hook. Fenomenu fit-teknika, però magħha kellu l-speed. Fl-ewwel change of speed. Kien jaqtak u m'għandekx ċans illi bil-fors tittifawlih. Bil-fors għax mhux se twaqfu għax imbagħad il-ballun jaħbihulek. U jew taqbadlu saqajh. Għajd li kemm għandna players bħal dawk. Fil-fatt, qed ta' ġimgħa l-oħra nsert hawnhekk lil Pier, fakkartu. Tafu li hija qatt ma weġġa'. He was too fast biex taqbadlu saqajh, ċivole. L-Inglinger kellu da. Però meta jien kien għadu żgħir 37, 36 meta waqaf, niftakar Malta kollha kienet tgħid u jebu sa titla' għadek tiflaħ tilab. Meta qedlu d-darjien fejn il-mami u d-dadija li ħfilhom, qedlu Karmel tiflaħ tilab ta' għadek tiflaħ tilab għaf ħatiqaf. Għallina meta mort nilab fil-Premier issa, għaw Maslima. Għallu bdejt nara. Tifel 20-19 sena. Ma laħax miegħu.
jgħaddi riħ minn ħdejja għalli sa spiċċajt. U da- Minix dak li kont. Il-marda tal-futbol tagħna hija nuqqas ta' tempo. Jista' jiġi il-Padri Etern biex jikkowċa t-tim nazzjonali. Jekk maħniex ta' nilagħbu l-intensità tal-futbol internazzjonali, we're never going to make it. U bekk Ħanajdilkom statistika. L-average ball speed of an international game huwa 10.4 meters per second. L-Italja huwa 7.6. U għalhekk qed jgħidu we are playing tall, lanky, strong but slow players. Allura is-sigriet huwa sempliċi fil-futbol. Min jasal l-ewwel fuq il-ballun jiddetermina l-aġenda tal-logħba. Jekk jien m'għandix il-ballun f'saqajja, irrid nagħmel x'tgħid li int. U rrid naħli iktar enerġija biex nirpu. Allora l-ewwel ħaġa rrid niġri. Mentalità tal-water polo, eh? Esku. Min jieħu l-ballu l-ewwel. Esku. Għandu l-ikbar. Jien ċans rbaħt fil-ewwel. il-lik tal-water polo mal-Neptures, għamilt sena. Nusa tattika tal-futbol. Assolutament. Bid-decoys, bit-third swim run, kompletament. Tant hemm analogija. Field hockey huwa carbon copy it-tattika tal-futbol. Però it's faster, għax it's a short dynamic anaerobic sport. Issa aħna għandek il-level ta' training tagħna huwa at youth level joke. U ma ndaħlux fil-imħuħ ta' żgħażagħ tagħna li jint ultimately ħatilab kif titrejnja. Daw jasbu li jistgħu jittrejnjaw bil-pass tan-nemla u jilagħbu bil-pass ta' ġgant. No way. You play the way you train. Ekku. U jekk jien indaħħal il-kultura, il-mentalità u l-mindset moħħi illi jien nista' nittrejnja nieħu shortcuts ma nimpenjax ruħi u mbagħad il-ħadd noħroġ isniljun dik l-ikbar farsa u l-iktar ħrafa li qatt jista' jkollok. Però l-MPL fil-lig tagħna tal-lum ta' s-sena l-oħra ta' dis-sena. Il-barranin jiqbilt magħhom li ġabu ħafna barranin għax l-lum qed jitrenjaw fil-għodu wkoll, m'għadhomx bħal qabel fi żmien jġibu l-barranin jixorbu mal-lejl fil-għodu jorqdu mbagħad imorru jitrenjaw dik is-sija u nofs. Hekk kienet Pippo. Iva. Però Xinbidlet l-età tal-barranin u kol. Qabel kienu ħafna barranin kienu jiġu at a later stage. Iva. Kollhom fuq it-30 jiġu biex jirtiraw hawnhekk. Għabej spiċċaw. Sewa. L-ekku. Illum il-ġurnati tiġu żgħar Differenti. a stepping stone biex jitlu fil-futbol Ewropew. Differenti. Allura, il-logħba ġiet iżjed b'saħħitha u iżjed fast. Taqbel miegħi jew le? B'saħħitha Ġiet iva. iktar b'saħħitha jesma' Intom fast tnejn- no, Fast le. B'saħħitha iva fast le. B'saħħitha iva. B'saħħitha iva ma fast le. Ħarix fast li allura? Ah, Total għax- coaches? le, għax Coaches imħaltin, samħaltin barranin. Għax it-tip ta' players li qed inġibu, il-futbol, il-kultura tal-futbol tagħhom mhijiex a fast football game. Għaliex nġibu għomek. Il-pajjiż li qed iġibu. Il-pajjiżi li qed inġibuhom Brażiljani, Brażiljani, Sudamerikani. Sudamerikani, illi għandhom it-teknika, għandhom is-saħħa, però m'għandhomx dak il-change of speed li semmejna. Kikunu pajjiżi nordiċi differenti. Eżatt. Fil-fatt aħna għamil imbatu l-iktar nazzjonal. Meta ma pajjiżi nordiċi, ma pajjiżi għandhom l-speed. Hemmhekk imbagħad meta nagħbu ma' pajjiż tekniku mhux qed ngħidlek nagħbu mal-Italja. Il-Lussemburgu mhux xi kbir far. Ija, ma Lussemburgu għandhom ħafna players. Jgħet jilagħbu fuq pajjiżi nordiċi. U pajjiżi u flola għax dik imbagħad id-differenza. Flola kampjonati, Bundesliga, il-futbol Portugiż u l-lig Portugiż, dan qed jilagħbu kampjonati fl-aqwa kampjonati. Hemm dik tagħmel differenza. Il-players tagħna qed imorru barra. Fejn huma kampjonati li tilagħbu fihom? Ħanajdlek, il-problema hija very simple. Jekk jien ħanibbaża biex mmur nilab ġo kampjonat Ewropew jew fejn irrid, l-ewwel ma rrid hija teknika ta' bażi. Jekk jien m'iniex kapaċi nikkontrolla l-ballun, I'm going to fail. Speċjalment aħna li ġenetikament għandna problema, il-għala. Għax l-speed hija trainable sa ċertu punt. Jekk jien m'għandix ma twilitx f'ċertu fibri muskolari li jippermettu il-ġest ta' speed training, jien nista'
ikolli li l-Usain Bolt jittrejnjani lili, għax xie. ċlampu kontu, ċlampu nibqa. Palma mal-Afrikani ma tajbin Għal-long distance. Għal-long distance, mux tajbin għall-lawn, per eżempju. Aħna nafu our starting point is already at a handicap. Jekk għan nibbażaw fuq il-fizika, għat ma ħanamlu. Ma da, ħalif Pippo b'sajda. U xie zew ġurnalisti l-għawlem, ħat ma jafum dal-affarijiet. Ħanajdlek. Jew xie zewċ. Forsi jafum, forsi jafum, imma Jinnemmen li jafuhom. Imma Ma jippratikawhomx. Ma tant nitkellmu le għax il-kubitati mi għatux xax. għax ma rridux aħna nagħmlu sagrifiċċju ta' ftit snin. Mbagħad nibdu nħu riżultat. Aħna qisna l-Assoċjazzjoni tal-Futbol nemmen li taħdem ħafna, imma rridu l-suċċess immedjat. L-suċċess immedjat ħolhom nessa illi nidbu promozzjoni għall-League ta' Nations League, ħolhomna li u għollejna jenet ta' qabel, għollejna l-aspettattiva li ħan il-pozgur ma' Lussemburgu. Li jinkont ċert, sfortunatament, illi mussa naddu ma' Lussemburgu, l-ewwel net il-ranking jorik. L-ewwel net sente ilu daw il-Lussemburgu fi kwalifikazzjoni għal-Euro, ġabrok minn is-serzbal 11 punt. Aħna wasanna sa' nofsom. U occasionally, ġviri, emmek hemm tara differenza, dekk għandek il-plejers, aħna meta kellna lil Hook, il-Bużu, lil Michael Mifsud, ħansemmi tnejn żewġ plejers very differenti. Kienu jilabu barra, għax kienu jilabu top level, Ġermanja, Championship fl-Ingilterra, il-Belġu. Meta kienu ġilur ma' nazzjonal, kont tara viżibbli id-differenza bejn dak il-plejer u anke l-aqwa plejer Malti li kienaw lokalment. Għaliex? Għax dak weekend out jilab f'dak l-għala livell. Aħna nilabu sfortunatament fil-livell tal-futbol Malti. Kju kellek il-mundu jilab mela. f'xirik ta' fejn jilab il-Bużu. Kieku l-mundu, daqs il-Bużu jew iktar. Hija stess jgħida. Il-mundu ma tantx għandu Il-mundu kellu fejn jiena lija. kien laki ma sabx iċ-ċans isibtien fl-aqwa tiegħu. Il-mundu kollu viżjoni kbira tal-ballon, il-tim Malta kizmin kien. Għalli għaffirlu David Cluett, Johnny Buttigieg, Raymond Vella, Karamel Buzzuti, l-linja dritta dawk l-erba bizzejt tiġa għandek. Illum feħasibom daw. Kella l-iskiena tad-dar aħna. Eżatt. Imma, ekku, imma, xet ngħid jiena. Aħna nek tħares li tim internazzjonali, meta jkollna double header, jkollna back-to-back fixture. Fit-tieni logħba, nkunu aħjar mill-ewwel waħda. Għaliex? Għax inti fl-ewwel logħba tiġi lejt il-livell, tiġi tħaddek ir-ritmu. Daħlu li saqajja. Dik huwa dak kollox, dak huwa il-kampjonat. Iktar ma tolli il-livell tal-kampjonat, iktar ma plejs jilbu barra. The higher the competitive level, the more time compressed the game is. I have to think quickly and I have to get to the ball quicker. Jiena li qed nara, Pippo, li qed nitkellmu għaw fis-stess ħin qed tagħmlu li kuraġġ. Għax ngħid mela għad baqa' ċans ma mlietx il-futbol Malti, ma m'hemmx ċans, hemm way. Yes. Imma kif? Issa bina qed nitkellmu x'inhi l-way u ħadd ma jagħmilha. Diki, ara t-Taljani. Min suppost Ara jagħmilha? t-Taljani. It-Taljani. Pereżempju l-gvern ta' issa qed jagħti ċertu flus għan-nurseries. Sewa. Very good, naqbel magħha. Imma biex intihom lin-nurseries u dawk in-nurseries iżommuhom bħala għan-nursery mhux ġorbut, mhux ġorbut. U ma jaħdux ħsiebhom biżejjed, aħjar ittihom flus iżjed ħajġibu nies jigwidawhom fejn nistgħu naslu, inti tafax bin-nurseries tgħix bil-Luxol, Melita. Ħanajdlek. Il-flus aħjar ma jtuhomx in-nurseries. Aħjar ma jtuhomx in-nurseries. In-nurseries iridu jimpjegaw ex-players li kienu teknikament ġenji biex it-tfal jgħalmuhom it-teknika. Jekk maħniex sa nagħmlu tfal it-teknika and go back to basics, jien mort ġo closed camp ta' żewġ World Cups fil-closed camp tal-Brażil. Il-tim nazzjonali Brażili jipprepara biex jilab il-logħbi ta' ħajt. L-ewwel 30 minuta jagħmlu dak li tfal suppost qed jagħmlu ta' 6, 7, 8, 9, 10. Qatt ma nieħdu l-kant, professjoni tal-opera.
kantant liriku, kull jum jrid jipprattika il-vocal cords. U ma jibdax jikanta l-aida jew it-travjata, jibda l-scales. La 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 la, la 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 la, la la la. Fil-futbol, min għalina, we grow out of basic skills. No, they remain with us till we hang up our boots. Ekku. Jien niftakar naħseb tiftakru inti li Father Hillary fil-bidu li fetaħ il-ċentru kien jemmen, kien jgħid għax dak iż-żmien kont fil-Kunsill tal-MFA u kien jiġi jitkellem hemmhekk, kien hemm ġoġo mifsub Bonnici mbagħad ġie George Abera, Presidenti kont hemm magħhom. Kien jgħid isma' irridu li tfal l-ewwel nagħlmuhom il-ġinnastika. Iva. Jekk ma tafx tiġri, ma tafx Wara tikkontrolla. l-ġinnastika jibdew jilagħbu l-futbol. Pele qal, l-ewwel kun raġel. Umbagħad atleta, umbagħad taħseb li xkun futboler. Daw it-tlet passi, mhux tibda mill-futbol. Mhux hekk. U aħna rridu ikollna l-aqwa coaches fin-nurseries. Mhux għalhekk il-pyramid qiegħda inversa, u mbagħad jgħidulek għax m'għandniex flus biex nimpjegaw. Għalhekk dak il-flus għandhom imorru, imorru. Imma mhux jamministrawhom il-klabs għax malbat dik bir bla font. Inti trid illi ħanajdlek is-sistema tal-Kumitat Olimpiku Taljan. Is-sistema tal-Kumitat Olimpiku Taljan għax jagħtu ħafna miljuni lil federations mhux tal-futbol, għax il-futbol huwa autonomu. Il-federations l-oħrajn, il-kanu, il-fencing, il-swimming, il-tennis. Is-sekretarju ġenerali tal-Aqda Nazzjonali. Tal-koni ġifieri. Le, tal-Italian Tennis Federation, tal-Italian Volleyball Federation, tal-Waterpolo. Huwa impjegat tal-koni biex l-ewwel lealtà hija lej l-sport u min jħadmu. U mhux lej il-klabb li qed jħallas il-paga. Tajli, kif nistgħu neffordjaw għadi? Żgur tista' teffordjaw. Hemm ħafna min-nies li huma teachers di natura li huma jiġu sekondati mal-klabs. U m'hemmx għalfejn illi jkollok klabb wieħed, jekk jien bniedem objettiv, nista' nieħu ħsieb 2-3 nurseries bħala amministratur. U l-flus jiċċaneljaw ruhom tru dik il-sistema. Ħaġa oħra li m'għandniex hawnhekk hija standardization. Kulħadd jaħdem kif irid. Jekk jien minn Timbuktu, il-nursery ta' Timbuktu naħdem mod. Jekk jien nursery tal-ABC naħdem mod ieħor. M'hemmx syllabus illi ngħidu bej 6 to 8 jridu nagħmlu daw il-karatteristiċi, mhux l-eżerċizzju ta' training. Qed ngħidu il-filosofija ta' training, il-metodoloġija ta' training. Minn 8 ta' 10 dawn huma l-key teaching points. Jekk ma tasalx sa dik l-età, mhux sa ġibhom lura. Jekk tifel ta' 11 sena u 7 xhur m'għandux il-padronanza tal-ballun, he will never get it. Isimgħu podcast ta' Arsene Wenger u jgħidlek. At 12 years, it's already too late. Titħol fil-pubertà, fil-pre-puberty, il-muscle structure, l-skeletal structure timbidel, and there's no way. Dik ġiri nismaħħa jiena f'Malta li ġiri kun kommentatur jew għax għadu żej 17 sena tkun diġà rbaħt il-Player of the Year tal-pajjiż. Għaleta 17 sena la fil-World Cup ġifieri. Uskurja. Uskurja. Hija ta' 17 years. Joe Brinkat ta' 15-16 years. Jien la tal-età u lanqas din tal-barranin. Jina player li kun tajjeb. U minu, ekku tajjeb, l-ewwel anzi, jekk tollu l-livell hija sfida għalih, jew tħajjitgħallem, u hija sfida għalih illi to break into the team. Jiri dan xejdu isma' hemm minn barranin. Min kien tajjeb. Xorta jilab, ma tereka m'għandek barranin. Barranin tajjeb jilab dejjem. Tajjeb jilab dejjem. Tifhem, Karmel Buzottil dejjem kien jilab. Anke barranin barra ma mhux għax hu. Mhux bissa. Ġifier Michael Mifsud, Andrej. Nsemmu Andrej Xkembri, ġifier hemm ħafna. Ġifier inti jekk ikollok livell tajjeb, ħatilab. Issa sinjal illi ma ġibux dik inkomplu ġibu dik l-iskuża għax qed nifqgħu is-suq bil-barranin. Il-barranin. Però għaliex il-Maltin
jalla mux ilek smajtek tgħidha tafu xi programm. Il-Maltin li qed imorru barra jieħdu ċans iktar minn 4 xhur 5 ma jagħmlux jisfhom il-barra. Le, ta' Fimni. aħna għandna plejer Caden Tanti. Ilu hemm minn Jannar ta' 2025. Mela mhux int kont ma nafx Le, le, hemm- imma qaluha. Hemm players, u hemm players żgħar, jien naħseb l-ar li u naħseb Pippo m'hemm jikkorreġini fil-każ. L-ar li se li player imur feta pjuttost kbira Yes. għall-logħba tal-futbol. Yes. Pjuttost kbira. Da' Caden Marta 16, eżatt. kif Eżatt, għalqu. 16, eżatt. Inti once li tmur jinnaf 22, 23, 20, it's already late. Hemmhekk ukoll, yes. Tifhem. L-ewwel net inti tkun trajt is-sistema ta' pajjiżek. Tifhem. U issa aħna ngħixu f'iżola, ngħixu f'island, ngħixu f'comfort zone, komdi, ħafna mit-tfal sfortunatament huma mfiżdin, infiżdin. U obeżi. Tifhem, dik ukoll, imma unfiżdin ħafna, illum ħafna mummies boys illi ma jixux waħedhom, jridu jsibu t-telest, li kellest, il-modija lesta, l-ħwejjex lesti, ġifieri daw jgħidlek jiena għandi kollox pinna differenti. Sens jien pereżempju jien Simon Farrugia li kun ikmanda naqbel mal-liva mhux għax persuna għandu ikun soldat, Għaliex? imma hija xi ħaġa illi tdaħħal id-disciplina fil-persuna. Għaliex ħafna mill-lawċin studenti mhux qed ngħid plejers biss. Disciplinati. Id-disciplinati. Għax jgħidu the hard way. Għax jiena 11 sena ngħixem, tarhom ġejjin bil-vapur, ġejjin bil-flok tal-Furjana, tal-Luxol, Jiklu tas-Sliema, ġejjin ġifieri għan-nesri, daw Jiżgur. nesri. Tarhom kollha bil-kotba, kulħadd fuq mejda tonda hekk, jagħmlu l-homework. Mela, they do it the hard way. Imma bekk titgħallem dan. Imba flaxejdu jmorru d-dar xjaraw it-television. Mhux hekk. Fej jħorġu. Jiena nar il-ħadd kelli lil Chris Camilleri li kien ilab mal-belt mistieden mill-Gozo Stadium. Wasal li Bleżat ċempili fil-Ozza għal-ħana sal-Bleżat. Dontu t-tifel tiegħu jilab jitrejnja ma' klabb għaw Jet Mandrea ġus mal-ħibs, maż-żar, sewa. Jinżel xi 4 u 5 darbit fil-ġimgħa bih. Ieħor jew ħanħaber. Ma' Chris l-istess. Ħabib tiegħi. Għalli aħna għalli. Ovvjament. Għandu t-tifel Nil. We're talking about Missieru bizwiemer un-nannu, ġvida għaski għatkim plejer. Mil-ġurnata. Kull jum iġibu, kull jum. Mil-ġurnata, bejn il-ħin li studenti jew li taħdem u l-ħin li tmur li training, il-ħin li jifdallek huwa biex toroq. Imma, they do it the hard way, u bekk jitilaw iktar. Ħanajt xi ħaġa dwar Ħafna il-players skola barranin. jagħmlu, jistudjaw, Ħanajt xi jistudjaw, ħaġa fuq m'għandux il-players fejn barranin morru fil-Premier. Jien naqbel li jkun hemm il-players barranin, speċjalment imħabba il-prospettiva tal-Ewropa, fejn għandhom il-potenzjal jigwadanjaw il-miljuni kif għamlu l-ħamrun, bis-saħħa tagħhom għamluhom ta' ma ħadu xejn minn għand ħadd. Però meta jien nagħti xi ħaġa, irrid nieħu kontrapartita tagħha. Allura, per eżempju, żewġ fatturi. One, illi fuq il-kuntratt tal-impjieg tal-plejers barranin, iridu jagħtu community hours fin-nursery. Tassattivament. Kien hemm ħabs ikunu jagħmlu qabel, ma nafx għadhomx. Trid tkun regola federali. It-tieni ħaġa, jekk jien qed intik il-lok li tażel jekk iġġib xew lil barranin. U inti għandek il-budget għalihom. Almenu għal kull plejer barrani li ġġib tagħti kontribuzzjoni ta' 50 euro fix-xahar illi jmorru biex jiffondjaw il-coaches fin-nursery ta' ola kwalità. U tagħmel private partnership scheme fejn inti tajt l-akkademi lil-nurseries. Għal kull solt li noħroġ, inti toħroġ solt. Jekk tridni ngħinek. Int ma tistax taħdem bi flusi biss. Put your money where your mouth is. Imma mbagħad in-nies jistgħu jiġi jekk jitolbok hekk missieru biex jiġi miegħek jew inti. Illum kull sentej tiġi fir-release. Illum ir-regolament mhux bħal ta' żminna kif intrabat iktar mill-hijackers li weħlu l-ħabsa u hekk 7 snin kienu barra. Fl-antik, għal-omrok. Kont tiffirma u mbagħad tieħdu forsi ta' 35
biex tilab fi Pace Grasso. Forsi ta' illum il-ġurnata kull sentejn. Ġifieri regolamenti saru pro il-mobilization tat-talent. Jien qed nagħti concession. Ġib il-barranin. It-tim nazzjonali ħajsofri. Però inti għandek ċans li Imma temmel tipparteċipa. it-tim nazzjonali jkun kollu barranin fl-iftlieta. Ħanajdlek. Taqbel. Hija realtà. Hija realtà. Mhux f'Malta biss. Mondjali. Lena. It-Taljani issa diġamlu għal Mela, nqas għandhom Taljan Milan. Mhux It-Taljani. il-players ba' Le, nazzjonali. fit-tim nazzjonali Taljan hemm 1.9% biss ta' players li telgħu mill-under 21. 1.9 għax ħajsa ħarġu rapport. Aħna ilna 50 sena ngħidu li l-futbol marlura. Għajdli rapport wieħed ħlifta wara t-telfa ta' 12 b'wieħed fejn kien hemm dik l-inkjesta li rajna rapport strutturali biex nindirizzaw il-problemi. Problemi, eżatt. Daw it-Taljani inqalaw warajna u diġa ħarġu il-pjan u daw kollha rriżenjaw għax di ħaġa U oħra. daħal il-gvern, eh? Di ħaġa oħra. Hawnhekk m'għandniex il-kultura tar-riżenja. Ħadd ma jerfa' xejn. L-Apolliet taf xejn. Ġifieri, daw it-Taljani, lock, stock and barrel, technical staff, supporting staff, president, il-coach, kollha barra. X'għamlu? B'sens ta' responsabilità. Għamlu patafju rapport diġà. Lestew għal minn ġej warajhom biex jirtuħ u attakkaw l-aspetti kollha. L-aspetti ta' finanzjament. Kattiva ta' Taljan, tirbaħ 4 darbit il-World Cup u 3 darbit waxu ma tidħolx. Mela, issa l-Taljani tilfu. Kbira ta' Apparti minn hekk. Kbira. Apparti minn hekk, there's more to it, il-problema ilha snin kbar għax l-aħħar knockout match li rebħu Taljani kienet il-final tal-World Cup li rebħu fit-2006 ma' Franza. Ma' Franza, ma' Franza. Sewa 2006, għax mbagħad kellhom żewġ eċezzjonijiet fit-2010 u fit-2014 li nqalgħu mill-ewwel fil-grupp. U mbagħad kellhom 3 edizzjonijiet, jiġifieri il-problema mhux għax kombinazzjoni m'għaddejx, mhux għax mar xi ħaġa ħażin f'dik hija mill-pedamenti, hija strutturali kif jien li rajtu niftakar meta ġabu r-retekwi. Mela da, mill-Arġentina, meta hemmhekk hemm iktar Taljani minn Arġentini fil-pajjiż. Forsi tkun reject biex ġie mal-Italja. Ġie mal-Italja, ġie mal-Italja. Tal-Arġentina. Mhux hekk da, wara sena sentej lab l-Italja mar l-Afrika u l-Middle East jilab. Middle East imur Ronaldo, 40 sena u iktar. Mela tmur għadek tibda u taġġa taħjatlu biex jilab. No way. Ġifieri kulħadd jiżbalja. Bejja nitalmu minn dawn l-iżbalji wkoll u noqogħdu attenti. Għax aħna anke l-Ħamrun waslu fej waslu bit-3-4 Maltin ta' bil-oħrajn ukoll. Kellhom l-aħjar kienu huma. Il-qafas tat-tim nazzjonali u min huma l-aħjar tim. Kamenzuli. Min huma l-aħjar tim? Il-Furjano l-Ħamrun li għandhom qafas tat-tim tal-plejers Maltin. Imma x'għamlu l-Ħamrun? L-Ħamrun bħalissa għalija dejjem moment diffiċli. Tilfu mal-Mosta, tilfu mal-Mosta u tilfu issa nar il- Ma fejn ma jilabuħx il-Kamenzuli. Daħlu żewġ Franċiżi, għas nafu minn huma, għas nafu għax labu futbol. Il-problema mhux ta' Kamenzuli biss, għax Kamenzuli jista' jkun. Kellhom bongi mweġġa minn għalijajn. Hemm fatturi oħra fuq Kamenzuli apparti li forsi ma kienx 100% fit, imma jiena a winning team f'Jannar illi għadda, dan illi rebaħ il-Klisa ġunta qabel, rebaħ l-opening ground tal-kampjonat u lab fl-Ewropa u nkunu sinċira. Marru tajb ħafna. Però kif Jannar inti iżżar mat-tim? Kif Jannar iżżar mat-tim? Tibdel it-tim. Il-players, nista' ngħidlek jiena fiċ-ċert, il-players meta avviċinawhom numru ta' players li kien hemm li qalulhom daqshekk, qalulhom isma' qalulhom daqshekk fuq xiex. Wasanna fejn ridna, kważi oltre ridna, rbaħna l-opening ground, kien hemm min qal laqqas raġuni ma stajna nagħtuhom. Ġifieri dik hija l-problema. Ġifieri ma nħassbux xejn long term, ma tistax inti jiena di mhux il-Ħamrun bissa. Kif inti tibdel coach il-ħin kollu? Taf kemm neħew il-Ħamrun. Dibatili, dak li jżomm ħafna statistika. Mario De Bono. 8 f'Jannar. Kadzanovic, Koric tal-Kroazja, Hadzi Merlin, Lederbi Daniel, Simkus, Zmajlacic,
Vella kien, dak mar ta' on loan. U ġabu l-Boulevard di Danilo, il-ċeter Valencia Damir u l-Metju Gullajmir. U għaw fejn jien għandi naqra ta' dubju. Metju Gullajmir li ju plejer tajjeb, għat ma jistajt nimux. U żgur li jaf jilab ħafna iżjed mill-lab sissa minn meta ġie mill-Greċja. Jien naħseb Metju Gullajmir ħa daqqa kbira li qatt ma stenna li mill-Greċja jispiċċa għax da mhux imkien għax għandhom biex ħarsuh. Għax dik li ġralu. Ħada bil-kbira ġie hawnhekk kemm hekk qed jara futura għalih. Però ġara l-istess Michael Mifsud meta ħadduh il-belt Pippo jekk tiftakru. Kien msemmi u lab kontra l-Manchester u hekk u Michael Mifsud kien l-ogħla plejer li mħallas dak iż-żmien. Kif ġie mal-belt, ħafna mill-plejers ma baqgħux jilagħbu tajjeb madwaru. Kien hemm min beda jsemmi konna nkunu ġo bars, kullum kien. Hemm lejra għalih għax jaqli iżjed mill-oħrajn. U l-istess tibda tgħid għal Metju. Il-problema. Jien bħalissa la man-nazzjonal qasma għal. To be fair, John, huwa diffiċli ħafna illi tiġi f'nofs ta' staġun u tħalli impronta fit-tim. Tajjeb kemm minn tajjeb. Tajjeb kemm minn tajjeb. U personalità kemm għandek personalità, mhux biex niddefendi lil Michael jew lil Matthew. U lejn qed ngħid imma x'dejher dak il-ħin hekk kien jidher. Speċjalment meta t-tim ma jkunx għaddej minn fażi tajba u jkun ristrutturat kif ġara propju fil-Ħamrun. Il-paradoss huwa illi fil-coaching ngħidu don't change a winning team. Jekk daw għamlu l-istorja, kitbu l-istorja fl-Ewropa, saru sinjuruni. Mux suppost budget wise? Eżatt, mux kwistjoni ta' budget, allora għalfej biddilna da kollu. Domanda. Biddelt minja. U is-saħħa tal-Ħamrun kienet fil-preparazzjoni fizika. Meta inti tiġi f'Jannar, speċjalment jekk ġej mis-subcontinent minn post fejn għandek reverse cycle tal-league, inti your sharpness, your physical sharpness, tkun liability. Għandek dik il-preparazzjoni fizika. Trapattoni, il-coach li rebaħ xi 7 jew 8 leagues mal-Juventus, waħdu, ma trebaħ kullimkien mal-Bayern u kullimkien, il-timijiet tiegħu kienu jippikjaw f'Marzu, meta t-timijiet l-oħrajn jibdew jaqjew. Allura u kien joqgħod within striking distance, second, third position. U kif jibdew jimmajnaw, joħroġ il-kanuni għalihom. Fil-każ tal-Ħamrun, il-preparazzjoni fizika li ġew bija minn Lulju, tilfuha, għax il-plejers li daħlu flokhom ma nafux preparazzjoni fizika. Jiena nara per eżempju wieħed li jagħmel daliet ta' Trapattoni qed ninnutah għax insegwihom ħafna. Futbol Ingliż u Taljan qed ninsegwihom ħafna jien, l-oħrajn ma segwihomx, sfortunatament, imma Taljan Ingliżi iva. Kifu nara. Żgur. Kifu jibda anke l-ewwel ħaf. Jibda kwit, jistenna u ġalek t-dejk tkun miegħu u fl-aħħar jisplodi. Ġifieri teqgħu qed jgħidulna li kważi wasanna. Però John, min jagħmel id-differenza? Għax di il-futbol ma nbidilx. Ma nbidilx. Li għamilna rabbejna era ta' coaches illi moħħhom fit-tattika. Illi tfal, Sar ċess. Eżatt, illi tfal ta' 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sena huma tattiġizzati. U minn daw il-korsijiet dali qed joħroġ minnhom. Il-logħba ġiet robotik. Eżatt. No decision making. Eżatt, kemm min-naħa tal-coaching, kemm min-naħa tal-uffiċjalità, ġiet letteralment issa qed tilab PlayStation. Jekk jien, u waħda mir-regolamenti li jrid ikun hemm fil-youth football, ma tistax tikkoachja mis-sideline. Għamel timeouts, ħin tiegħek, għamel call-outs bħal-basketball. Però illi inti tajjat minn mal-linja, anke għajjat pozittiv, tactical shouts positive, tactical shouts. Il-player int naqqaslu il-kapacità illi jitgħallem mill-isbal. Ma jibżax jagħmlu l-isbal u iktar illi jibni l-personalità tiegħu. Jinġiri immur, għedġejdu s-sarħin, ġiri immur
Johnny Essis, għet intervistani Essis għawdex, ħafna fil-program tiegħi Sport għawdex, u għadek tisma ta' meta kon zaħjien. It-tfal fuq, għassa memmek, iġrilu għem. Il-kow, ejwa, nkolli iġri mal-dajja, mux jek tijiru bissi, iffawnjaħ. Come on. Dik il-problema. Dik qed nagħmluha mit-tfal tagħna. Straight jacket football. Straight jacket football. Jiddispeċin ħadd gost immens illum, Pippo, anke inti, Simon, immens. L-inqas darba tkellimt jien, għax kont waħjar minn it-tnejn, 100%. Le, hemm bżonn daw diskussjonijiet tajbin biex nirranġaw il-futbol Malti, mhux bit-tajjir, mhux bit-tkeċċijiet, nirranġaw. U għaw nies kapaċi bħalkom, għaw oħrajn u fil-komitati, għaw coaches oħrajn, għaw minn qed imexxi żgħażagħ oħrajn. Ejja nitalmu flimkien noħorġu l-aħjar mill-Maltin. Inħaltu lil barranin li huma tajbin ukoll ma dawk il-Maltin u jkollna futbol aħjar. Għax ħafna mill daw il-klab żgħar jew nazzjonijiet żgħar li qabel konna nitqu bihom. Illum qabżuna. Illum qabżuna. Hu l-kas tal-MPL. L-MPL f'sentej. Ġabret il-futbol tal-Premja. Ġabret il-futbol tal-Premja. Kien liability. Sena għasna raħ il-futbol liability. Apparti mill-aspett tekniku, anka mill-aspett finanzjarju, sar prodott merkantibli. Prodott merkantibli. Għaxem il-kredibilità. Ekku. Nirringrazzjak Pippo, nirringrazzjak Simon. Grazzi lilek. Keep it up. Grazzi. Ħanġaw narak, tajju nisimaw fuq il-da, fuq il-television. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla.